Mekka ta' droga. Hekk ġiet deskritta l-belt kapitali ta' pajjiżna wara investigazzjoni li saret mit-Times of Malta illi sabet li l-belt kapitali ta' pajjiżna hija mimlija b'persuni li jabbużaw mill-kokaina b'mod apert. Minn persuni jagħmlu użu ta' kokaina fuq fridge freezer quddiem kjunis sa gruppi ta' persuni deħlin f'tojlit wieħed flimkien. L-investigazzjoni sabet diversi persuni jabbużaw mid-droga b'mod apert. B'waħda mis-sitwazzjonijiet tiddeskrivi żewġ żgħażagħ illi quddiem kju twil ta' nies jistennew sabiex imorru it-toilet għamlu użu mid-droga fuq fridge freezer. Il-bot mis-CCTV cameras. Dan apparti illi kien hemm ukoll ħafna nies oħrajn jitkellmu dwar l-użu tal-kokaina ukoll b'mod apert. Intant, it-Times of Malta tkellmet ma' dealer ta' din id-droga illi ddeskriva l-Belt Valletta bħala mekka ta' droga. E kif il-beħ tal-kokaina żied b'mod sostanzjali f'dawn l-aħħar snin. B'dan is-sors partikolari jispjega illi l-abbuż ta' droga ma għandux ġurnata fil-ġimgħa, iżda huwa matul il-ġimgħa sħiħa, bid-differenza illi dawk li jagħmlu aktar flus jixtru aktar droga. Numru ta' studji wraw li l-abbuż ta' droga kokaina żdied fl-aħħar snin bir-residenti tal-Belt Valletta jgħidu wkoll illi saħansitra jaraw persuni jagħmlu użu mill-kokaina fil-miftuħ fit-toroq tal-Belt Kapitali. Rapport tal-laboratorju forensiku jelenka tħassib serju dwar il-purità tal-kokaina u anka dwar il-fatt li bosta persuni li mietu nstab illi kellhom il-kokaina fis-sistema tagħhom. U minkejja din l-evidenza li jinġabret minn rapporti nazzjonali, Ewropej u anka issa mill-ġurnalisti, id-delegat speċjali tal-Partit Laburista Jason Micallef ħareġ jattakka lit-Times fejn ittimbrom bħala ġurnalisti tal-ħabba gozz, sempliċiment għaliex żvelaw is-sitwazzjoni inkwetanti fil-Belt Valletta, anka permezz ta' ritratti. Dan l-attakk fuq it-Times mid-delegat speċjali tal-Labor ma jbiddel xejn mill-evidenza li turi kif bejn is-sena tal-2017 u l-2022 żdiedu l-emerġenzi relatati mal-kokaina fl-Isptar Mater Dei. Bl-aktar żieda tkun dik bejn l-2021 u l-2022 fejn il-każijiet żdiedu kważi bin-nofs.